jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Skema li mhux biss tagħti serħan il-moħħ lill-kunsilli lokali, iżda li timnihom bil-kuraġġ biex ikomplu jwettqu proġetti ta' fejda fil-lokalitajiet li jkunu ta' benefiċċju kbir għal-residenti. Din kienet it-tweġiba tas-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Alfred Grima u s-Sindku ta' Ħażebbuġ Mark Camilleri b'reazzjoni għall-iskema maħruġa aktar kmin dis-sena li tara li l-Kunsilli Maltin u Għawċin jibbenefikaw minn rati baxxi ta' kirjiet ta' art jew proprjetà pubblika. L-iskema tara li tkun xi tkun l-art jew proprjetà mikrija mill-Awtorità tal-Artijiet, il-massimu tal-kirja li l-Kunsill irid iħallas ma jaqbilx il-500 €. Il-lokalità ta' San Pawl il-Baħar u dik ta' Ħażebbuġ ibbenefikaw fost oħrajn minn din l-iskema u ġew iffirmati l-ftehimiet rispettivi tad-devoluzzjoni tagħhom. Din l-iskema niżlet sewwa mal-Kunsilli Lokali tant li minn tarif li għandu One News, aktar lokalitajiet se jkunu qed jibbenefikaw minn din l-iskema x-xahar li ġej. Tkellimna mas-Sindku ta' San Pawl il-Baħar li esprima sodisfazzjon tiegħu. Spjega li b'din l-iskema il-Kunsilli se jibqalhom aktar fondi li jistgħu jutilizzawhom għal bżonnijiet oħrajn tal-lokalitajiet u residenti tagħhom, mod aħjar u aktar effikaċi. Grazzi għal dal-Gvern ingħatajna art imdaqsa li żgur kieku rridu nħallsu eluf kbar tal-liri fis-sena bħala kirjiet. Tejna wkoll biex fuq artijiet proprjetajiet oħra li għandu fideħ il-Kunsill u għal daqstant il-Kunsilli jistgħu jserħu rashom li mhux se jiġu imħallsa iktar minn 500 € fuq kull proprjetà. Tal-istess fehma kien is-Sindku ta' Ħażebbuġ li spjega li b'din l-iskema il-Kunsill għandu aktar fondi fideh li jfisser aktar investiment favur it-titjib tal-kwalità tal-ħajja tal-residenti. Għalina huwa importanti li nafu li hemm capping ta' 500 € fuq din id-devoluzzjoni. Għana meta tlabna d-devoluzzjoni ma konniex nafu kemm ħanħallsu. Allura issa li nafu li ħanħallsu 500 € biss fuq binja bħal di huwa importanti ħafna lina. Hawn spjega se jkun qed isir minnha l-binja tal-Gvern pej bħalissa hemm inkorporati l-uffiċini tal-Kunsill Lokali kif ukoll tliet imħasem bis-swit. Ħajnbena day center hemmhekk li jkun jista' jagħti l-ħtiġijiet kollha liż-żebbuġin. Ħajkun hemm l-assa tal-pulizija, ħajkun hemm il-berġa wkoll, day center għall-anzjani, ħajkun hemm l-uffiċini tal-Kunsill, plus ukoll ħajkun hemm l-istors tagħna u wkoll ħajkun hemm sala mdaqsa kif ukoll kmamar li jistgħu jintużaw mill-komunità żebbuġija. Min-naħa l-oħra, art f'San Pawl il-Baħar li fija madwar 1200 metru kwadru se tkun qed tinbidel f'ċentru ta' servizzi għall-komunità. ċentru ċiviku li ħajkun state of the art illi m'għandix dubju li l-lokalità bħal San Pawl il-Baħar li hija ma ninsewx għandha l-ikbar popolazzjoni fil-pajjiż għandna bżonnu llum qabel għada.